Insellmilkom u nistedinkom ma' 86 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Il-ħadd li għadda għaddejna mit-triq li minn Ġerusalem kienet tieħu għal Ġeriko, triq li saret l-isfond tal-parabola tas-Samaritan it-tajjeb. Ejjew niftakru li Ġesu flimkien mal-apostli tiegħu spiss kien jinqeda b'din it-triq biex minn Ġeriko jitla lejn Ġerusalem u mhux l-ewwel darba kif sejjer ifakkarna San Luqa fil-Vanġelu ta' dan is-16 il-ħadd ta' matul is-sena li Ġesu kien jieqaf f'dar, anzi kien jieqaf fid-dar ta' Betanja fejn mhux biss kien jistrieħ imma kien jgawdi l-ħbiberija ta' 3 taħwa, Lażru, Marta u Marija. San Ġwan fil-Vanġelu tiegħu meta jikkummenta din il-ħbiberija jgħid li Ġesu kien iħobbhom ħafna lil Lażru, lil Marta u lil Marija. X'dera sabiħa tal-libentalla ta' Ġesu illi jifraħ bil-preżenza ta' 3 ħbieb veri illi magħhom seta' jistrieħ. Marta u Marija, kif ifakkarna San Luqa fil-Vanġelu ta' dan il-ħadd, jisfruttaw dan il-mument. Marta, illi tinfex is-sajjar u tlestilu ikla tajba u tagħmel ix-xogħol tad-dar biex Ġesu igawdi dar sabiħa u nadifa, u Marija li mill-banda l-oħra forsi kienet xi ftit aktar għarfa għax għarfet il-grazzja tal-mument preżenti. Ġesu kien f'nofshom setet gawdieħ waħedha mingħajr il-folla u setet tinżel bil-qiegħda f'riġlejh tisma' il-kelma tiegħu. It-tnejn għamlu xi ħaġa tajba, imma Ġesu jfaħħar lil Marija, anzi lil Marta jgħidilha li Marija għażlet l-aħjar sehem. Mhux għax Marta għamlet xi ħaġa ħażina, għax kieku ma ħadmitx u ma nkwetax biex lesti Ġesu ma kienx jiekol. Imma Ġesu jurija li fil-ħajja hemm prioritajiet, hemm affarijiet aktar importanti minn oħrajn. Kemm hu sabiħ jekk nifhmu illi huwa neċessarju nieqfu nistrieħu anki mal-mulej Ġesu fit-talb u fuq kollox fis-smieħ tal-kelma bħal Marija. Kemm hu sabiħ nażlu l-aħjar sehem biex imbagħad bis-saħħa tal-kelma ta' Ġesu nkunu nistgħu naqdu lilu u lil ħutna bħal Marta. Jalla f'dawn ix-xhur tas-sajf sħan twal imma anki ta' mistrieħ aħna niggustaw, insibu mumenti biex niggustaw il-preżenza ta' Ġesu u nisimgħu kelmtu biex minnu nisiltu qawwa biex naqdu. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.